Tkompli l-kampanja negattiva tal-Partit Nazzjonalista. Fid-diskors tiegħu fħalu qormi Simon Busuttil għażel li kritika qatta bla ħabel il-ħidma tal-Gvern b'fatti mawġa u dettalji neqsin. Spikka l-fatt li minkejja li l-aħbar ta' serq mill-smart meters iddominat iktar minn darba l-aħbarijiet din il-ġimgħa, lanqas darba ma semmit fid-diskorsi kemm ta' Simon Busuttil kif ukoll ta' kelliema oħra. Dwar l-ambjent il-kap tal-oppożizzjoni fil-waqt li sostna li l-Gvern Nazzjonalista daħħal l-aħjar standards fejn jidħol l-ambjent baqa' jiddefendi l-għażla tal-power station tal-BWSC. Daħħalna l-aħjar standards fid-dinja fejn għandu x'jaqsam l-ambjent. Bil-power station tal-BWSC l-aħħar waħda li nbniet taħt Gvern Nazzjonalista, il-kwalità tal-arja ma marritx lura. F'Settembru fil-Parlament Simon Busuttil f'diskors indirizzat lejn il-Prim Ministru kien qal li l-Gvern indaħal fil-ħidma tal-Kummissarju tal-Pulizija, imma baqa' ma sostanzjax din l-akkuża. Il-Prim Ministru talab ksur ta' privileġġ fil-Parlament għaliex l-insinwazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni hija li l-Prim Ministru kiser il-liġi. Dwar dan il-ħadd filgħodu Simon Busuttil għażel li jkompli jmexxi ix-xnija bla bażi li jista' jeħel il-ħabs minħabba li l-Prim Ministru qed ifittxu fuq ksur ta' privileġġ fil-Parlament. Qed jaddini ġuri fil-Parlament li jista' jwassal biex jiena immur il-ħabs. Simon Busuttil qal dan minkejja li l-każ qiegħed jinstema' quddiem il-Kumitat tal-Privileġġi u mhux fil-qorti, u għaldaqstant ma jistax iwassal għal sentenza ta' ħabs.